Ikonna set ta' valuri li naqblu fuqhom, li kulħadd jaqbel fuq l-istess valuri, u dawk il-valuri jkunu qegħdin kontinwament l-inna jgħinuna, jixprunawna tajjeb biex nieħdu deċiżjonijiet fl-aħjar tal-poplu fl-aħjar tal-pajjiż. Ex-qar il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' kien mistieden fuq net television għal programm Spotlight, programm milli matulu Bernard Grech tkellem fost l-oħrajn dwar in-nuqqas ta' serjetà minn esponenti tal-Labor li qed imexxu lil pajjiżna b'riżultat li spiċċa jbagħti kulħadd. L-oli tal-ħajja li dal-gvern ma jridx jindirizza. Jipprova jaraxa, però ma jaqbadix mill-qrunu jindirizza. Tajnieh soluzzjonijiet qablu magħna l-imsieħba soċjali. Ituna raġun l-imsieħba soċjali, anka l-unions, etc. U l-gvern jibqa' ma jridx, anzi jrid jħoddilhom in-nies it-taxxa minn fuq iż-żieda l-loli tal-ħajja. Dan huwa l-gvern li għandna. Bil-kamp tal-Partit Nazzjonalista jgħid li l-Gvern Laburista jeħtieġ jibda jaħseb fil-futur tal-poplu Malti kollu. Int ma tistax tibqa' tħares lejn ir-roqa tiegħek. Ejjew nifhmu li barra r-roqa tiegħek qed taqla kemm qed taqla flus, hemm realtà, hemm pajjiż, hemm poplu u hemm il-futur ta' uliedek, hemm il-futur tal-eżist tiegħek. Iżda minflok il-Gvern Laburista spiċċa ħoloq klima ta' abbużi. Il-klima ta' impunità illi l-imħalfin qalulna tajjeb illi nħolqot f'Kastilja li allura il-kriminali ħossu li jista' jagħmel li jrid. U għamel li jrid il-kriminalu qatel tajjeb u għamel assassinju ta' ġurnalista għax ħass li jista' jagħmel li jrid. Inħolqot ukoll klima ta' impunità ta' nies li jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu bil-flus tal-poplu. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista għamel ukoll referenza s-ser ta' miljuni ta' euro mid-deal tal-Vitals u Stewards bl-isparijiet jitħallew mitruqin. Il-gvern ħela, rama, f'kollużjoni f'konfoffa ma' kriminali u frodisti, u dan għandna timbru tal-qorti fuq għadin, timbru tal-qorti. Ħadd ma jista' jmer jeżjeddi, tajjeb. U flok intefqu l-flus għal ġid tal-pazjent, ħadwhom 4 minn nies bejniethom. U Roberta Bela jibqa' jagħmel minn kollox biex dawk il-flus ma nġibuhomx lura għaliex għax jinqaras xi ħadd u jweġġaw. Mistoqsi dwar il-Kunsilli Lokali, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jassigura li jkollhom aktar poteri għal ġid tar-residenti. Kunsill Lokali jista' jkollhom il-fondi, jista' jkollhom iktar fondi u għandhom ikollhom iktar fondi għaliex aħna nemnu u nafdaw il-kunsilliera li jkunu eletti biex iservu l-lokalità. Għax nemnu li kull kunsillier li jiġi elett fisem kull partit, anki dawk indipendenti, joħorġu biex jagħmlu l-ġid. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali se jsiru fit-8 ta' Ġunju li ġej fl-istess jum li fih se jiġu eletti l-MPs li se jirrappreżentaw lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew għal 5 snin li ġejjin.